Meta aħna nitolbuh ħenna lina narfu li hemm affarijiet fil-ħajja, fis-soċjetà, fid-dinja li għandna bżonn nirranġawhom xi ftit. Il-ħna ta' Alla għandha din il-qawwa li tidħol fl-istorja tiegħi tal-umanità ta' kull wieħed waħda minna u titrasforma dak li hu negattiv f'għajn ta' għerf, ta' umiltà, ta' għaqal. Dan kien il-messaġġ ewlieni li wassal l-Arċisqof ta' Malta, il-Monsinjur Charles Giu Cicluna, waqt il-qudiesa li ta' kull sena issir qabel tibda il-maratona ġbir ta' fondi bris id-Dar tal-Provvidenza. L-Arċisqof fakkar ukoll li l-ewwel jum tas-sena hija l-festa tal-Madonna u għalhekk għandna nibdew is-sena billi nfakru lill-Omm Ġesu, il-Qaddisa Marija Ommalla, li tallimna l-ikbar barkiet dawk tal-Maħfra u l-Modrija. Waqt li mill-ġdid reġa' semma il-5 barkiet li tagħna Dunkar Msajla fit-tieni strofa tal-Innu Malti. Id-den jew inkella l-erf. Mhux biss għal dawk li jaħkmuna imma għal kulħadd biex bekk nieħdu ħsieb xulxin. Il-barka tal-ħnina, kif id-dar tal-Provvidenza hija fil-fatt dar ta' ħnina, kif ukoll is-saħħa, kemm dik fiżika, kif ukoll f'dak li għandu x'jaqsam mal-well-being tal-persuna. Mod speċjali nerġa' nirrepetiha din il-barka, nitlob ukoll il-barka tal-uliet fuq il-pajjiż, il-barka tal-uliet, il-barka tal-uliet. Iż-żewġ barkiet li bihom itemm l-Innu Malti Dunkar huma l-Għaqda u s-Sliem. Jiena llum nieħu pjaċir bħalma ħadd pjaċir fl-Istrina nara li kulħadd jikkoopera għal għan wieħed. Din hija l-Għaqda l-aħwa. Li niġbdu ħabel wieħed fi skop ta' ġid komuni. Illum ukoll hija festa ta' Għaqda bħalma kienet ukoll l-Istrina fejn kulħadd bil-kapaċità tiegħu jagħmel li jista' għal ġid. Jalla dawn l-ispirti, dan l-ispirtu sabiħ li qiegħed fostna imexxina kull jum ta' matul is-sena, kull jum tas-sena. Ikonna din l-idea li aħna anke jekk ma naqblux jew għandna idea differenti, niġbdu ħabel wieħed għal ġid tal-pajjiż. Kif ukoll il-barka ta' Slim u tal-paċi li tiġi minn ħajja tajba u l-kapaċità li taħfer. Daw kollha huma l-ingredjenti tal-paċi. Imma nitolbuha wkoll fuq pajjiżna u fuq id-dinja. Fuq id-dinja. Kif jkollu jiġi Ġesu llum jerġa' jitwiled f'Betlem, imdawwar bis-soldati, imdawwar bil-bombardamenti, ikun jista' jorqod bil-lejl l-iben ta' Alla magħmul bniedem. Marja u Giuseppi forsi jkunu jistgħu jaslu Betlem biex tweldu fid-dar u fil-belt ta' David. Preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni kien hemm il-President ta' Malta George Vella flimkien mas-Sinjura tiegħu, kif ukoll numru ta' residenti u impjegati tad-Dar tal-Provvidenza. Waqt li tfajla xkejkna Kate għamlet il-priska tal-miliet biex bekk waslet il-messaġġ veru tal-miliet.